L-Speaker tal-Kamra tad-Deputati Anġlu Farrugia ma laqax talba mresqa mill-kap tal-Oppożizzjoni sabiex il-Kamra taġġorna u tiddiskuti n-nuqqas ta' riżenja u tkeċċija tad-Deputat Prim Ministru u Ministru għall-Fondi Ewropej, Dialogu Soċjali u l-Protezzjoni tal-Konsumatur Chris Fearn. Fid-deċiżjoni tiegħu l-Speaker qal li filwaqt li l-Kamra taraf li l-avvenimenti preżenti jagħtu loka tħassib, it-talba ma tistax issir bil-proċedura użata mill-kap tal-Oppożizzjoni. Li t-talba biex id-Deputat Prim Ministru jirreżenja ma tistax issir il-proċedura użata mill-kap tal-Oppożizzjoni taħt l-Ordni Parlament 13 u dan peress li tassativament irid jittieħed vot. Dan huwa l-istess argument użat mill-Speaker Mirjam Spiteri de Bono fir-ruling li tat fis-seduta 226 ta' 15 ta' Ġunju 1998. Il-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech minnu fih irreaġixxa u qal li fid-dawl l-Oppożizzjoni qed tiġi mċaħda milli tiddiskuti fil-Parlament suġġetti ta' natura urġenti se tkun qed twettaq diżubbidjenza parlamentari. Ma jistax ikun illi tkun biss l-Oppożizzjoni marbuta bir-regoli f'dan il-Parlament u għaldaqstant qed niddikjara illi l-Oppożizzjoni millum ser tkun qiegħda twettaq diżubbidjenza parlamentari għaliex ma tistax taċċetta illi tikkollabora ma' gvern ġewwa Parlament li ma' gvern qiegħed out of order, li ma' gvern qiegħed jikser il-liġijiet, li ma' gvern qiegħed jiddefroda lill poplu Malti u Awċi. Aktar qabel, Dr. Grech argumenta li din hija kwestjoni urġenti u ta' importanza pubblika għax fi kliemu l-poplu Malti għandu dritt ma jkollux persuni akkużati kriminalment quddiem il-qrati u li jibqgħu jokkupaw il-kariga ta' Ministru. Qal li d-Deputat Prim Ministru għandu dritt jiddefendi ruħu mill-akkużi, però jekk irid jaħdem favur Malta m'għandux dritt jibqa' Viċi Prim Ministru u Ministru waqt li hemm dawn akkużi. Il-Prim Ministru dlonk irribatta u saħaq illi għandu fiduċja sħiħa u assoluta fid-Deputat Prim Ministru. Qal li fis-snin li għaddew kien l-ispalla u lit il-leminija tiegħu, mod partikolari matul il-pandemija. Argumenta li 30 ġurnata l-bot mill-elezzjonijiet l-Oppożizzjoni tinsab mingħajr pjan biex tmexxi l-pajjiż il qudiem u qed tfittex opportunità oħra biex f'każ li r-ruling ma jkunx favur tagħha mill-ġdid toħroġ mill-Kamra. F'dan il-kontest il-Prim Ministru qal li l-inkjesta maġisterjali ma tistabilixxix ħtija u żied jgħid li numru ta' persuni lanqas ingħataw il-lok li jinstemaw mill-istess inkjesta. Jekk l-inkjesta tippontaw tgħid kien hemm xi ħadd illi jagħmel xi ħaġa kriminali u dik ikun hemm nies bejn li qalet u l-akkużi, nitkellmu mod ieħor, però sorpreża ħana laqfu dal-punt. Jekk isem Chris Fearn ifetx fl-akkużi imma ma jfetx fil-korp tal-inkjesta jew ma jfetx f'ebda nuqqas, allura se nibqa' niddefendih bis-saħħa tiegħi kollha u ħankun ċar ukoll se jibqa' jokkupa l-kariga ta' Deputat Prim Ministru. Il-Prim Ministru qal li tinkwetaħ il-pożizzjoni li ħadet l-Oppożizzjoni fil-konfront tad-Deputat Prim Ministru f'Jannar, meta nominata l-kariga ta' Kummissarju Ewropew kienu diġà ħarġu għat-tabla ħabel kontrih.